Hekk kif il-kesħa tax-xitwa qed tolqot il-Gżejjer Maltin, din ġabet magħha problemi għall-Isptar Mater Dei kif meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra, in-numru ta' pazjenti li daħlu l-emerġenza żdied madwar 15%. Id-direttur kliniku tal-Isptar Mater Dei, Dr. Walter Busuttil, spjegalna l-fatturi għal dan l-influss ta' pazjenti f'dan il-perjodu tas-sena. Imma prinċipalment il-kesħa u l-influenza. Mhux il-pazjenti ma jitrux bil-kesħa nfisha, imma jkunu morda b'affarijiet oħrajn, jkunu morda b'qalbhom, jkunu morda bit-zokkor, jkunu morda bil-problemi fil-pulmun speċjalment, u kemm il-kesħa u kemm l-influenza teffettwa kif il-proċess tal-mard. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Mater Dei, Ivan Falzon, spjegalna li dawn iż-żminijiet huma l-aktar żminijiet impenjattivi għall-isptar bil-perjodu tal-miliet u l-aħħar tas-sena ikomplu jżidu fin-numru ta' pazjenti li għal xi raġuni jidħlu fl-isptar għal kura. Bħala sptar ħdimna ma' stakeholders diversi biex ħriġna bi pjan u anke forecasting għal din l-eventwalità li jkollna staġun kiefer ta' influenza u anke kesħa. Ħdimna flimkien mal-ħaddiema tagħna fuq dan il-pjan u fl-aħħar ġimgħa ftaħna wards oħrajn ma' dak li normalment jintużaw biex poġġejna pazjenti fihom. Minkejja li dan huwa l-aktar żmien impenjattiv, l-impjegati kollha tal-isptar mill-fattigi sal-konsulenti qed jaħdmu qatih għal ġid tal-pazjenti li jkunu qegħdin iħarsu. Meta ngħidu l-istaff kollu sew tobba, sew nurses, sew paramedics, sew fattigi, sew carers, kulħadd, għax kulħadd għamel il-parti tiegħu u għadhom jagħmlu l-parti tagħhom magħna. Min-naħa tiegħu Dr. Busuttil spjega li l-ambjent ta' sptar jista' jkun aktar perikoluż għal dawk li jmorru meta ma jkunux qed juru sintomi serji ta' mard. Jiġi meta jisol ftit, kull ma jkun qed jagħmel ikun qed jesponi ruħu għal iktar mard, għax l-emerġenza huwa post fejn l-isptar huwa post fejn hemm ħafna iktar mard. Il-mikrobi tal-isptar ikunu mdorrijin jaraw ħafna antibiotics, jiltaqgħu ma' ħafna antibiotics u jkunu iktar resistenti. L-idea tagħna hija li jekk inti tkun marid ftit, toqgħod id-dar kifett u tixrob sħun u toqgħod sħana.